L-ottimizmu f'pajjiżna huwa r-realtà li qed tinħass. Realtà li tirriżulta mill-fatt li għandna l-inqas rata toli tal-ħajja u l-inqas rata ta' qagħad li qatt ġew irreġistrati f'Malta. Dan fl-istess waqt li qed inkatru l-ħolqien tax-xogħol b'rata li tiżbuq l-aqwa riżultati li qatt inkisbu fil-passat. Sosna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'laqgħa politika f'ħalqormi fejn ingħata merħba mill isbaħ mill-folla preżenti. Fl-istess ħin qal li l-Gvern mhux jinjora lil min għadu ma wasalx. Nafu li jataw min huwa għadu bla xogħol. Nafu li jataw min għadu qed jibati. Nafu li jataw min għadu ma jistax il-aħħaq. U dak li għamilna differenti minn ħadd ieħor. Li m'hawnx supervja f'dan il-moviment. M'hawnx supervja ta' perfezzjoni. Nafu li għandna d-difetti tagħna. Nafu li għamilna u nagħmlu l-iżbalji tagħna. M'aħna mill-iżbalji nitgħallmu u naraw kif intejbu l-affarijiet. Huwa rrefera l-istatistika maħruġa fl-aħħar jiem u li għall-ħames xahar konsekuttiv ikkonfermat li l-Gvern daħħal iktar milli ħareġ. Muscat fisser kif il-Gvern Nazzjonalista kien iżid id-dejn b'100 miljun fix-xahar. Al-kuntrarju, dan il-Gvern qed inaqsu b'45 miljun euro fix-xahar. Taħt il-Gvern ieħor kien Gvern li jiddejjen imma mbagħad ifalli lill-Enel Malta, imma mbagħad ikollok il-pilloli out of stock. Imma mbagħad iżidlek it-taxxi, imma mbagħad ma jnaqqas l-income tax kif wiegħed, jaqsek kontijiet ogħla taħt dan il-Gvern, Gvern li rnexxielu iżomm id-deficit, inaqqas id-dejn u fl-istess ħin inaqqas l-income tax, jagħti child care b'xejn, inaqqas il-kontijiet, inaqqas it-taxxa fuq il-part-time. Propju jumejn biss qabel jum il-Helsin, Joseph Muscat tenna li għattini sena konsekuttiva dan se jġib miegħu aktar ġid għall-familji u n-negozji. Ħajkun il-jum il-Helsin ukoll illi fih in-negozji se jeħilsu darba l-dejjem minn kontijiet għoljin tad-dawlu tal-ilma. Tkellem ukoll dwar il-kollaborazzjoni bla preċedent bejn il-Gvern u l-privat f'ambjent ekonomiku li jinċentiva l-investiment. Fost oħrajn semma l-inizjattiva Yachting Malta. Il-proġett tas-suq tal-Belt, l-Iskola Medika Bart Sfawdex u l-isper il-ġdejt fi Smart City bl-involviment tal-kumpanija Amerikana Johnson & Johnson. Dan kollu qed jissarraf ġid li nqasam bejn kulħadd u kien għalhekk li fi kliem il-Prim Ministru l-poplu għandu jibgħat sinjal ieħor favur dan il-moviment. Irridu naħdmu flimkien ħalli nġibu maġġoranza ta' voti ħalli nagħtu sinjal ieħor b'saħħtu li verament. Dan il-pajjiż huwa maqgħud flimkien u nuru li verament Malta hija ottimista.